Dan il-programm huwa adattat għal kull età. The Local Traveller jixtieq jirringrazzja lil Visit Malta, Gazan Mamo Insurance, Coke Zero, Ministeru għall-Ekonomija u l-Industrija u l-Kunsill Malti għall-Arti. Taf fejn ġej li sem ta' filfla? Kienu qalu li winsejta. Fatt li sem ta' filfla ġej mill-pjanta felfel li kienu jkabru hemmek. Hemmhekk kienu jkabru l-felfel? Hekk nafa jien. Meta taħseb fejn għandna l-isbaħ veduti f'Malta, titla' fuq nett tal-lista il-kosta tan-naħa ta' iż-Żurrieq. Jekk tqatta' nofs ta' nar u anke ġurnata f'dawn inħawi, f'ċirka ta' madwar 5 kilometri kwadru issib numru ta' widien u torrijiet illi jpaxxuk bil-wirt naturali u storiku tagħhom. Mit-torri tal-ħamrija li tinżel għalih minn fejn it-tempju ta' ħaġar qim u li minnu iġġib taħtek għar ħanex, araw xi ġmiel. Restawrat dan l-aħħar hawn dan it-torri tal-ħamrija li huwa wieħed mit-13 il-torri mibnija mill-Grammastru Spanjol Martin de Redin fl-1659 illi oriġinarjament kien magħruf bħala it-Torri tal-Ħaġra Sewda. 3 torrijiet oħra li jinsabu f'din in-naħa huma it-Torri tal-Wardija illi għaddej b'xogħol ta' restawr, it-Torri ta' Xutu u t-Torri ta' Bubaqra. Ftit il-fuq minn Witfulija man-naħa ta' Bubaqra għaw dan it-torri vera sabiħ. Dan kien imbena fis-seklu 16 bħala dar tal-kampanja, imma hija dar iffortifikata biex ovvjament tipproteġi lil min kien joqgħod fiha minn xi ħbit mill-furbani. Illum il-ġurnata huwa dar residenzjali privata imma huwa ikkunsidrat bħala monument nazzjonali tat-tieni grad. Widien Awxalata, Wid Babu, Wid il-Bassasa, Witfulija, ilni biex naqbeż qabża sa xrajtu fuq ir-ritratti u fuq il-filmati, Witfulija kienet miżbla qabel, issa ġie restawrat u ovvjament hawn ħafna siġar. Ħadd nisma' la safar. Għandi jogging shoes għax qed naħseb niġri xi waħda hekk nagħmel naqra exercise. Jara x'għamlu. Hawnhekk isib ukoll qatta kaxxib kolonji tan-naħal tal-għasel endemika ta' Malta li hija adattata għal kundizzjonijiet klimatiċi u ġeografiċi ta' pajjiżna. Jiġifieri tajjeb għadni ma l-maħtomx imma tistgħu timmaġinaw hekk fi ftit ta' snin dan meta s-siġar jikbru sew kemm ħajati daqsxejn kenn u anke dell il dak li jkun jagħmel passiġġa ta' sabiħa u f'dan l-ambjent diġà anki issa sabiħ ħafna. Witfulija qiegħed fuq medda ta' art kbira 91,000 metru kwadru u din kienet tintuża bħala miżbla mill-1976 sal-1996.
Bħala parti mir-riabilitazzjoni, iż-żewġ munzelli tal-iskart tattew b'saffi ta' ħamrija tal-wiċċ u tal-qiegħ, kif ukoll materja bil-ġeoċelluli għall-istabilità tal-art u l-qiegħ mill-erożjoni. U b'hekk setgħu jitħawlu s-siġar u l-arbuxelli. Dan huwa proġett ta' afforestazzjoni sabiħ immens, qed nara tfal jistgħu igawduh ukoll anke bir-roti, aħna l-adulti bil-mixi jew daqsxejn jogging. Importanti li nieħdu ħsieb ambjent bħal dan, ingawduh imma fl-istess ħin nieħdu ħsiebu. Min wied tfulija se nerħila lejn wied iż-Żurrieq biex niltaqa' ma' Lawrence Zerafa, Żurrieq pur illi se jkellimni dwar l-esperjenza tiegħu fil-missjoni, waħda mill-kwalitajiet sbieħ li ssib fuħut mill-Maltin qalbina li jwettqu l-volontarjat. All right, Lawrence. Kemm qiegħed ħelu hekk taħt in-niċċa tal-Madonna għandi pjaċir. Wied iż-Żurrieq hawnhekk tħobbu inti? Iju, żurru, hawnhekk posti, jux. Għalkemm ġeografikament jagħmel mal-Erendi, wied iż-Żurrieq u marbut ħafna ma' Żriera. U inti għat li sal-bieraħ ġi konta dek qed tiġi Iju, żguru. Għaw tiġi towma. Iju, għaw jawar labsi. Posta biħux, Ħafna. nadar baħar nadif. Ħafna bellezza. Llum ħanimxu naqra passiġġata lejn dawn il-ħawi. Għanaka ħafna blazza biħu kol. Inkredibbli, ngħaddi l-erja toġobni ħafna u vera nħobb nippromovija. Nara kwieta u fl-istess ħin immanda dak l-element ta' wild. Iju. Fil-fatt, tanx tersa fit-tarf, ma morrux xaħat. Kien hemm każijiet. Mela, naf. Kif tgawdih issa li ovvjament inti rtirajt mix-xogħol u għandek forsi aktar ċans anke biex tgawdi l-pajsaġġ ta' madwar iż-Żurrieq. Hemm ovvjament ix-xogħol tad-dar, jiena single, ngħix waħdi u nħuħsib id-dar jien. Mill-las għażett, ġifieri. Imma mbagħad ovvjament bħala rtirat għandi nhar iktar ħin f'idejja biex noħroġ nimxi dal-naħħat, ġifieri, u ninżel nawm, nlaħħa iktar mal-ħbieb, korrispondenza u proġetti oħrajn li komplejt nagħmilhom minn ġejt minn Tanzania sena u nofsilu. Infatti xtaqt nkellmek ftit fuq għaliex aħna dejjem niltaqgħu ma' nies lokali hekk li jkunu qegħdin jikkontribwixxu fil-Malta sa ċertu punt. Imma mbagħad sabiħ ukoll li tara Maltin li għandhom tant passjoni biex għal xi ħaġa partikolari fil-każ tiegħek pereżempju l-letteratura. U ent barra minn Malta. Għajd li ftit fuq dal-proġett. Mela, da mindu kont teenager dejjem kont interessat li xi darba insifer barra u nagħmel xi sena xogħol volontarjat barra. U dak iż-żmien kien jirnexxieli forsi mmur xahar, jew Palermo jew l-Eġittu. Imbagħad ilna f'30s, 40s, 50s xogħol, karriera, ma tantx ħallilek ħin. Imma lejn isu nofs il-50s, għan nitkellmu xi 7 snin ilu, qed jekk dina mhux sena bela issa li mmur sena barra, ħajgħaddi żmien u xi darba filgħodu ngħidu issa jiena. U għalfejn it-Tanzanija? Meta ddeċidejt li immur it-Tanzanija biex nagħmel xogħol volontarju, l-għażla kienet x'tip ta' xogħol ħanagħmel, ġifieri. Jiena oriġinarjament bdejt bħala karriera u professjoni spiżjar. U mbagħad over the years studjajt u qlibt karriera u professjoni bħala librar. Kont il-librar tal-Emcast. Allura l-għażla kienet l-ewwel jekk hux ħammur bħala librar jew bħala spiżjar. Okay. U preferejt li mmur bħala librar, għax nemmen ħafna li libreriji huma mezz kif tilħaq ħafna nies u mod ta' edukazzjoni li jgħin il dak li jkun joħroġ minn fejn u jsir xi ħaġa aħjar. Ħafna, u infatti. Apparti li ħobb norganizza l-affarijiet. Ngħid, ħanajdlek dik hija kwalità tal-librara vera. Ġifieri dan meta wasalt hemmhekk tawni kamra li kombinazzjoni kien hemm żewġ tfajliet Pollakki volontira wkoll kellhom il-flus biex jirranġawha, art,
soffitti, twi, eccetera, qed jirranġawha, sa tant bdejt nipprepara l-kodba li kellhom. Diġà kellhom kodba. U kelli wkoll il-flus biex nixtru iktar kodba. Okay. Ġifieri l-proġett kien jikkonsisti waħda li nixtru computer u s-software miegħu biex nikkatalogaw kollox b'mod professjonali. Mbagħad ikkatalogajnihom, organizzajnihom, ittrejnjajt żewġ nisa, żewġ fajliet li kienu jaħdmu f'dik il-librerija biex kienu jużaw is-software u kollox biex kollox jibqa' jaħdem meta nitlaq jien. Ħafna ħin. Mażgur, nimmaġina. Kellhom kollezzjoni mebħolġu ta' xi 11,000 ktieb. U fl-aħħar spiċċajna kollox. Qabel ġejt lura ħafna avventuri in between, intendek qed injegħod minnhom. Mhux hekk mela. Fosthom meta kważi arrestawni. Jaqgħu. Isma' it-Tanzania mhux xi. Le. Mhux xi post. Le, Tanzania, insomma, le, pajjiż stabbli m'hemm ġlied u hekk. Kien ħajrestawni għaliex hemmhekk titol ħafna attenti hu ritratti ta' assa, ta' pulizija, l-armata, dak ma tixogħlu ritratt. U darba biżball ħadd ritratt tad-dar tal-Prim Ministru. Ma konx naf jidejda fuq olja, qed nieħu ritratt tagħha u ħada ħaraġ gard, għaljem x'intamel, nagħli kelli xi ħadd mill-lokal ġifieri li spjegalhom dadu kemm ġie kont ġi ġimagħtejlem ma jafx ġifieri dal-affarijiet. Żgur. Mbagħad ra ritratti, iddelitjajlihom, all right. It-tieni sena l-ewwel 6 xhur kienu normali kif stennejt, kont ġobelt jisimha Didija fejn hemm skola kbira u l-istess organizzajtilhom il-librerija, trejnjajt l-istaff, software, computer u kollox. Dejjem bi flus li nkun ġbart minn sħabi u familjari. Waqt li tkun hawn. Ġifieri inti torganizzaħ. Ġifieri sħabi kun jafu li sejjer hemmhekk jaf dawni u jina f'ħadd jgħidli ara għandek 1,000 euro xtrihom kodba. Għandek xi ħadd pereżempju tani kostjajtlu l-librerija kemm tiġi biex tixtri computer, software u kollox. Tani 4,500 euro. Koppja dawn. Proset. Ġifieri ara kemm hawn nies lokali li jgħinu. Ġifieri l-qalb tal-Maltin taraw anke fi proġetti. Jkunu jafu għax issejjer ix-xogħol, jkunu jaf dawk għax jafu l-ispeċi da ħajbu vera ħajamel ix-xogħol ġifieri mhux tajt il-flus u għaf ġara minnhom. U kif tagħmel toqgħod tieħu ritratti pereżempju tiddokumenta? Iżżomm Facebook page ux. Proset. Hemm ritratti tal-post ikun jafu x'qed niġu b'eżempju darba librerija minnhom il-berja kbira sabiħa madum bit-tiles flok art tas-siment, xis-soltu art tas-siment issib. Ma dik kienet bit-tiles, pulita u kollox. Ma kellha twieqi hemm il-grids għal security ma m'hemmx ħiġiġ. Tista' timmaġina ġifieri meta tagħmel ix-xita u kollox. Għamilt appell fuq Facebook li bejwet jħollu retail fira biex nagħmlhom il-twieqi within 24 hours ġifieri il-flus ġew. Within 2 weeks konna ġibna l-quotes installajnijhom u kollox. U dan kien it-tieni darba li mort. Issa mbagħad it-tieni sena wara li rraġgħet librerija mort f'belt oħra ma' Finga kif kien ippjanat ġifieri għand dejjem għand is-Salezjali. U bdiet il-COVID. U kont jatem? Illa, x'għamilt? Bqajt hemm. Bqajt hemm id-durata kemm domt? Sa wissu. Ġifieri l-ewwel każ tal-COVID it-Tanzania kien rapportat 16 March 2020. Yes. Imma jibqajt hemmhekk ġifieri ma ftit. U meta ġejt lura Malta mbagħad? Imma ġejt lura August 2020. Ta' dis-sena. Bqajt hemm 2020. Għamilt it-tieni sena. U issa kemm ilek li ġejt lura Malta? Issa meta ġejt lura jiena rtirat ġifieri bil-pjan li noħolna ħajja naqra easy. Għamilt ta' wissu ta' 2020 okej, Settembru okej. Imma mbagħad f'Ottubru ġraw żewġ affarijiet. Kif nagħmel jiena meta nkun infaqt il-flus in-nies nibgħathom ir-riċevuti kif intafu l-flus tagħhom. U kien hemm xi ħadd kien tani 300 euros. U batlu lura tlu isma' 300 euro tiegħek xtrajthom dal-kodba u malli rom ġifieri ħagos ħafna għalli sa kif kollek tiġbor kodba minn Malta. Jużawhom hemmhekk għetlu, ovvjament li tista' tużhom. Għax hemmhekk bħal Malta kienu kolonja tal-Ingilterra. Allura l-Ingliż ġifieri użat. Użat ħafna, eżatt. Il-problema biex toħodhom mhux.
Għalli nibatuha, mux. U basomlu? U kien lest ġifiri ħallasu. Għalli għarret, kreajt Facebook page emmada, ġifiri donate books for libraries in Tanzania. U within a week, ġifiri, ħasti ċempel u messaġġi u bdeħlin kodba minn kullum kien, ġifiri. In the end, spiċċajna żewġ containers, 58 pellets, 30,000 kilograms, 30 tons in the end, ġifiri. Issa battuhom. Palissa din ximkien fuq il-bahar. Imma jiġifieri għalmenu daw issa sa jaslu hemmhekk inti trejnjajt nies, jiġifieri Issa dawn kifetlek oriġinalment kont ħaribathom lil dan 10 librerji ta' Salesiani. Ma mbagħad bdejt nirċievi kodba primarja, pre-primary, toys, educational games, etc. U kodba livell ta' università, u kodba tekniċi, u fiction books, kollha bdejt nirċievi. Mbagħad bdejt nara dal-kodba fejn sa jmorru. U bdejt nagħmel kuntatt biżgħet kodba tal-mediċina, sibt medical school. Kodba inġinerija, università fejn jagħmlu l-inġinerija. Ġifieri diġà kategorizzajthom minn hawnhekk qabel telqu. Żgur, ġifieri jiena meta kont qed nirċievi l-kodba, ovvjament in-nies ituk żewġ kaxxi, 3 kaxxi, 4 kaxxi, ma li kont nirċievihom dak kont nisseparahom. L-aħwa xatta karita għamilt, biċċa xogħol. Ħafna ħin. It takes. Ġifieri jisu at the end of May kont battalt il-garax naħseb xi 10 darbiet. U għamilt 3 xhur tas-sajf, għaż ġej darba noma wara. Mela titgawdih, ismani. Wara s-sajf li sbaħ żmien li tgawdih. Ma tantx ikun hawn nies. Le, ma tantx ikun hawn nies, nadi mill-aħwa kemm ħadd gost proset, Is-sens ta' altruiżmu ta' uħud mill-Maltin jimlini bħeġġa. Għaddejt ma' Lawrence minn fejn torri xutu. Torri ieħor imħares mill-organizzazzjoni volontarja Din l-Art Ħelwa, illi reġgħu fetħuh għall-pubbliku wara restawrazzjoni li tlestiet fl-2019. Dan it-torri, mibni fi żmien il-Gran Mastru Laskaris, huwa wieħed arkitettorjament importanti għal Malta. Mibni fuq żewġ sulari, bil-bejt tiegħu ċatt li jipprovdi spazju għal żewġ kanuni li kienu jipproteġuh. Torri li jikkumplimenta l-importanza ta' din iż-żona, illi għandha valur għal wirt naturali ta' pajjiżna, għal biodiversità marittima u għall-istorja, hekk kif hawn fiha it-tempji megalitiċi ta' ħaġarqin. Issa Lawrence se joħodni fiż-żoni li jgħidula fuq il-ġibjun. Hawnhekk min jiġi lejn wiet iż-Żurrieq u l-periferiji taż-Żurrieq għaw natura mill-isbaħ u għandkom fejn timxu u taraw dawn il-landmarks. Sabi? An unusual view. Il-laħwa, ġifieri il-Blu Grotto hemm ġew. Dik iżgħir hemmhekk. U dik di l-parti għall-ħnejja. Eżatt, that's the arch, that's the arch. U kif dejjem ngħid, meta tiltaqa' man-nies tal-lokal, jeħduk fil-postijiet li jissorprenduk u juruk perspettivi oħra ta' dak li tkun minn għalik li taf u rajt f'pajjiżek stess. L-ispirtu u s-sens avventurus huma neċessarji u l-qafas ta' dan il-programm u kif tafu jien nikolhom bħal ħobs. Għalhekk biex inkompli l-programm tal-lum semmur nieħu perspettiva oħra ta' gżiritna, hekk kif tibda niżla x-xemx u Malta tieħu x-xejra ta' bil-lejl li żgur issaħrek kif tiġi biex tara mill-ajru. Ħajja waħda qalb